studju publikat mill-Istitut Nazzjonali ta' Tfulija feħdan il-Fondazzjoni tal-President tal-ġit tas-Soċjetà Enhancing Student Teacher Relationships juri kif it-tfal u maktar viċin tal-għallima tagħhom mill f'pajjiżi oħra u jirrispetta għom ħafna aktar. Riċerka preżentata mill-President Mary Luis Kolejro saret mill-Professur Meri Darmanine fost tfal fit-13 klassi tal-ħames sena tal-primarja flimkien mal-għallima l-essej sul-ġenituri tagħhom. L-istudju konkluda li kontrarju ta' dak li dwar dawn it-tfal, il-priorità tagħhom tibqa' dik li jitalmu. Ħobbu teachers li jżommu d-dixxiplina għax huma jridu jitalmu. Li jitalmu u il perna kollox. Allura anke jgħidulna it-tip ta' għajnuniet li t-teachers jagħtuhom biex huma jitalmu iktar. L-istudju wera u koll li tfali jistenne ċertu mħabba minant la li mataħħum. Jifmu li t tiċa ma t-istax tkun ġenitur imma em elementi min relazzjoni li kollha l-ġenituri, per eżempju li mħabba li t-iħuħsip il-ċaħat, li u ma koll parti min relazzjoni ma t Walek, il u il-ħin ta' kwalità bejn l-istudenti u l għallima huwa ferm importanti. ċans jsiru jafu t-tiċa tajjeb, jiġifieri l-kwistjoni ta' ħin importanti kemm għandi ħin mat Jekk jaraw is nies u adulti m'għandhomx ċans isiru jew jafuh mux daqsanti kollum relazzjoni tajba. Madankollu kollu fdal l-studio ħareċ li fil-relazzjoni ta' bejn iż-żewġ partijiet hemm ukoll nuqqas taqbil. Hemm teachers li qalu għandhom relazzjoni tajba ma' ċertu tfal. Dawk l-istess tfal ħassew li relazzjoni ma kienx tajba. U bil-kontra, it li ħossu li jitajba, meta t-tiċa taħseb li miex tajba. Apparti ta minnek, it-tfal ħafna l fil-klassi, anke jek feta daqstan zera ta' bejn 19 snin. Ta' t-tiċa miex ġusta u u jħossu ħafna, mux bizzejiet, per eżempju, tista tkun ġusta miħaj, imma jek jien ġusta maħattijħor, jien hossa Il-President Mary Luis Kolejro Preka għalet li din il-reċerka se toħlo arfin dwar it tfal u semma qalet li din tista' tkun ukoll punt ta' referiment għall l lima u anke tista' ttejjeb il-ħajja tat-tfal.